Bżieda sinifikanti ta' 10.4% fl-ammont ta' turisti li laħqu l-1.1 miljun, 7% fl-infiq medju għal kważi 158 euro kull jum minn kull barrani u anke 1.2% iżjed fit-tul ta' żjarat li laħqu medja ta' 5.9 ġranet bejn April u Ġunju li għaddew. L-industrija lokali kompli turi żviluppi pożittivi minn kull aspett. Dawn kienu wħud mir-riżultati li ħarġu mill-MHRA BOV Deloitte Hospitality Performance Survey għattini kwarta din is-sena li ġi preżentat waqt konferenza il-ħamis filgħodu. Id-deputat Prim Ministru responsabbli mit-Turiżmu Ian Borch li kien preżenti ddeskriva l-prestazzjoni tal-industrija bħala eċċezzjonali. One News kellem dwar dan ir-riżultat ma' Tony Zara, President tal-MHRA. Qed naraw it-tieni quarter tas-sena u t-tieni quarter tas-sena huwa kollu pożittiv. Infatti kull parti tal-industrija kellha 3 xhur tajbin ħafna. Aħna kuntenti b'dawn ir-riżultati, sintendi aħna dejjem inħarsu l-qudiem u nippruvaw naraw kif se nkunu għal qudiem. Jidher illi il-peak period se jkun tajjeb ukoll u nisperaw l-aħħar 3 xhur ikunu tajbin ukoll. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru enfasizza li l-iżvilupp ekonomiku għandu jmur jitfit ma' viżjoni ċara u pjan sostenibbli. Spjega li minkejja s-suċċessi kurrenti dan hu wkoll il-waqt ideali biex jiġu indirizzati l-isfidi speċjalment f'żoni turistiċi ewlenin u li jiġu implementati bidliet strutturali biex il-qasam jibqa' vijabbli u profittabbli fit-tul. Assigura li l-partijiet interessati li l-Gvern se jibqa' jikkonsulta u jimplementa deċiżjonijiet kruċjali fil-ġimgħat li ġejjin fil-qasam turistiku. U temm messaġġ ta' gratitudni u kuraġġ fejn ħeġġeġ għal aktar ħidma flimkien biex jiġi żgurat futur sostenibbli u ta' suċċess għal Malta u daw kollha li jkontribwixxu għall-industrija lokali.